Sar famuż l-aktar minħabba t-tazza ġganteska tal-Embiid li kisret ir-rekord tal-ikbar tazza ta' tip tagħha fid-dinja. Iżda l-attività mifruxa fuq 3 ijiem bħal qormi kellha ħafna iktar minn hekk, minn artiġjanat sa kompetizzjonijiet tal-ħobs, ħlewwiet li waqqgħu lil ħafna sa eżibizzjonijiet tal-arti, dik tal-karozzi Beetle u modelli tal-knejjes. Minn għażla ta' frott u ħaxix frisk Malti sal-American Donuts u l-Embiid fi ħwienet tax-xorb tradizzjonali. Kollu fi sfond ta' lil-ħna ta' kantanti żgħażagħ li nataw iċ-ċans jitilgħu fuq palk quddiem ammont kbir ta' nies uħud minnhom għall-ewwel darba. Waqqafna lil uħud minn dawk li kienu għaddejjin igawdu din l-għodwa tal-ħadd biex taqsejnihom fost l-oħrajn dwar dan l-istaġun tar-rebbija. Rebbija għalija ma tantx tajba ħabba l-hay fever. Żmien li jkunu il-teqgħu il-temp ikun qed jisbieħu hekk. U għalik? Istess, minn sabiħu, ix-xemx. U x'ġabkom l-għaw illum? Għax jimmenaw u fejjitlu affarijiet da li jagħmel ħal-qorm hekk jinteressawni ħafna. Reġa' xejn jissajf. Ikun żmien li tkun qed tistennieh? Għal-affarijiet ma għal-affarijiet li għax isħana u Malta terribli. Imma l-affarijiet tkun qed tistenna? ċeħe li tista' toħroġ anke bit-tfal u hekk. Attivitajiet jekk tmur għalihom biex tieħu ritratti? Iva, insomma, malija personali qatt ma jidħol competitions, just soddisfazzjon. Hekk tagħmlu ħafna attivitajiet li jsiru Malta daw. Wara kollox ksirna r-rekord tat-tazza wkoll tad-dinja u ġvera. U festa sabiħa l-familja kollha. U l-qriema mhux biss irnexxilhom jagħmlu l-ikbar tazza tal-Embiid fid-dinja, iżda minn dan l-avveniment ħadu l-ispirazzjoni għal spot tipiku ta' stazzjon partikolari Taljan.